Din id-darba r-rebbieħa ta' Xarabank għattaw ftit jiem ġewwa Sqallija. Vaganza pjuttost rilassanti. Bonġu ninsabu ġo Chiaramonte 40 minuta biss il-bot minn Pozzallo. Mija għandi ftit mir-rebbieħa ta' Xarabank u għandna ġurnata mimlija daqs bajda l-jom. John Xwiereb, il-personal trainer, jaħtaf l-opportunità biex jaqsam ftit idejat magħhom dwar kif jistgħu jgħixu bl-aħjar mod għal saħħithom. Bonġu u merħba ġewwa Sqallija. Aħna llum ħanibdew dan il-programm ta' 3 ijiem fejn ħanaraw diversi partijiet ta' Sqallija li normalment il-Maltin ma jmorrux fihom. Caltagirone, dan huwa UNESCO World Heritage Site u famuż ħafna għaċ-ċeramika. Dan it-taraġ, la Scalinata di Santa Maria del Monte, għandu 142 tarġa. Ikun hemm min jitħajjar jitilgħu. U wara stellina x'tiġri? F'Caltagirone għandhom xi jaraw. Issa jinsabu fi Gran Michele, din Pjazza Caraffa. Ovvjament, ix-shopping ma jonqos. Ir-rebbieħa ta' Xarabank il-ġurnata igawduha kollha. Fil-għaxija marru ċ-ċentru storiku ta' Ragusa Ibla. Hawnhekk qegħdin ġewwa Ragusa Ibla li qiegħda bejn wieħed u ieħor nofsi għal bogħod biss minn Pozzallo. Mario jgħidilhom li Ragusa Ibla jagħmlu ġelat toma tambit. Dan magħruf bħala Portale San Giorgio huwa fost l-eqdem binjiet ġa Ragusa Ibla. Dan id-Duomo ta' San George. Kull ġurnata toffri esperjenza ġdida u differenti għar-rebbieħa tagħna. Illum irħewla lejn il-belt sabiħa ta' Modica li hija magħrufa ħafna għaċ-ċikkulata. Hemmhekk ukoll kellhom ħafna xi jaraw. L-ikla tagħhom illum tipikament minn prodotti tal-agriturizmu Sqalli. Iduru ftit fl-inħawi. U wara ftit ma' min jiltaqgħu. Mixja l-kwiet dejn Lago Santa Rosalia niżlet għasel ma' kulħadd. Issa jekk id-darba li mistixtieq tkun inti tirbaħ btala magħna, segwi Xarabank kull nhar ta' ġimgħa. Jew inkella ejja magħna fis-sala ta' Xarabank. Xarabank!